Mifrux fuq 9,000 metru kwadru ġie inawgurat ġnien Domingo Minto fraħal ġdid. Ġnien li minn wieħed mitluq u mdallam inbidel fi spazju miftuħ b'żoni rikreattivi għall-familja kollha. Huwa ġnien b'ambjent nadif u kulurit b'xejn inqas minn 26,000 fjura u xitla. Fl-istess waqt joffri serħan il-moħħ hekk kif huwa sikur imdawwal b'kameras tas-sigurtà. Il-perit Chris Mintoff spjega li dak li kien magħruf bħala ġnien wid blandun inbidel minn ġnien intimidanti għal post imdawwal kemm mal-ġurnata u anki mal-lejl. Użajna siġar ewlenin li kienu fil-ġnien u dorna magħhom. Bejniethom għamilna features bħal play areas, fontani, areas fejn tista' skont il-burdata jew skont kif tixtieq tirrekrea ruħek. Għandek fej issib dak il-misriħ fil-ġnien, jekk timxi minn naħa soħra u kollha passaġġi li naqqasna l-ammont ta' footprint li kellna, però żidna l-ammont ta' ħamrija u għandek dawn l-esperienzi differenti kollha maqudin f'dan l-ispazju li għal żmien twil kien abbandonat u llum l-antela bin-nies sar ġnien pubbliku kif suppost. Il-Ministru Konrad Mizzi tenna li l-Gvern jemmen bisħieħ fl-ispazji miftuħ għall-familji, fl-istess waqt li jifhem ix-xewqiet ta' residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta. Dat tip ta' proġetti jgħinu iferħu l-tfal, iferħu l-anzjani u l-familji tagħna u apparti minn dan kollu jassiguraw ukoll li areas bħal ġdid jiġu riġenerati. Il-Ministru Joe Mizzi spjega li fil-ġnien imbena ġibjun li jasa 500,000 litru ilma. Għal ukoll li ġiet installata sistema ta' irrigazzjoni li tissupplixxi l-ilma għal pjanti u s-siġar skont il-bżonn tal-istaġun. Fuq kollox dan il-ġnien tawh il-kulur iċkejknin li fl-ewwel jum tal-ftuħ tiegħu imlewh bil-ħajja u bidbissima minn widna sa widna għalulna kif qed jippjanaw li qattawħinhom fih fl-istess waqt li jżommuh nadif. Jiena kieku niġi nirrelaxja naqra ktieb u rridu ma narmux mal-art. Sabiħa u l-iktar importanti li nħalluh nadif. Children can play more in the greenery. Sabiħ ħafna u l-fjuri sabiħ ħafna u ġejt biex nieħu gost mal-ħbieb. I like the garden because all of the flowers and the plants need to grow a lot. Irridu nħalluh naqra nadif u irridu ma narmux ġo siġar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.